Il-MEPA fetħet konsultazzjoni pubblika dwar dokument biex jipprovdi linji gwida l pompi tal-fuel ġodda u oħrajn esistenti li jridu jkunu rilokati. Fil-waqt li mhuwiex lan tad-dokument li jisforza rilokazzjoni ta' pompi tal-fuel li jinsabu f'żoni mhux adegwati, din għandha l-iskop li tipprovdi gwidi biex jiġri dan. Qed ikun propost li pompi tal-petrol għandhom preferibilment ikunu f'żoni industrijali eżistenti, siti ta' intrapriżi żgħar u medji, żoni ta' konteniment, żoni ta' ħażna miftuħa, siti li diġà huma okkupati minn pompi tal-fuel jew żoni oħra allokati għall-iżvilupp li mhumiex identifikati bħala residenzjali jew żoni ta' priorità residenzjali. Intqal li hawn madwar 22 pompa tal-fuel li potenzjalment jistgħu jkunu rilokati, b'sitta minnhom mhumiex jaħdmu. Fost l-oħrajn skont il-linji gwida, stazzjonijiet tal-fuel mhux se jkunu permessi f'art agrikola, sa 300 metru minn boreholes u jridu ġeneralment ikunu mhux inqas minn 500 metru mill-eqreb fuel station fuq l-istess naħa ta' traffiku. Il-policy tinkludi numru ta' standards dwar id-diżinn u l-ippjanar biex ikun żgurat aċċess sigur għal vetturi, biex l-iżvilupp jirrispetta l-kuntest tal-madwar u biex l-operat ikun siguru kemm jista' jkun favur l-ambjent. Kien f'Ġunju tas-sena li għaddiet li l-Gvern talab lill-MEPA biex tifformula dan id-dokument. Dan kif qabel dan kull applikazzjoni kienet tkun evalwata għaliha mingħajr linji gwida li jirregolaw dan l-iżvilupp. Il-konsultazzjoni pubblika ta' dan id-dokument se tibqa' miftuħa sa 6 ta' Ġunju ta' din is-sena.